Antonello Bella jisemmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 128 mis-sensiela Botta u Risposta. Il-programm li ta' kull nhar ta' tnejn jakkumpanjakom bħal dal-ħinijiet għal din is-sija u kwart ġejja fejn se nkunu qegħdin niddiskutu dawk li huma l-aħjar l-iktar punti saljenti mill-futbol sew lokali kif ukoll internazzjonali. Illum qabel xejn għandna magħna lil Joseph insellimlek. Nsellimlek Antonello u nsellim is-semmija tagħna kollha. U għandu kol jidħol ma' Roberto De Brincat biex ngħidulkom eżatt se jiġri bħas-soltu l-ewwel nisimgħu l-temi tal-programm flimkien mal-announcer tagħna Janika Rapinet u mbagħad ngħidulkom naqra llum se jiġri. Janika għalissa inħallu l-linja fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Arsenal jirrispondu b'suċċess kbir għand il-ġirien. Inter skudetto mirbuħ. Nashar Lions ikomplu jissoprendu. Mela, grazzi Janika tal-kummenti tiegħek fejn jidħol dan il-programm tal-lejla, programm li ħanejdu għak ċertu punt semmejtu bla aġenda għaliex illum m'għandniex xi skript partikolari li nixtiequ li ser insegwu kemm ovvjament il-programm se jitqassam f'diversi segmenti. Ovvjament intom is-segwaċi tagħna ħadkunu mitluba wkoll tgħidu tagħkom matul dan il-programm fuq dak kollu qegħdin niddiskutu biss illum ukoll ta' min isemmi li ħajkun hemm tliet logħbiet għaddejjin bħalissa u il-tliet preżentaturi se nkun qegħdin nieħdu ħsieb logħba kull wieħed, jien ovvjament se nkun qiegħed nieħu ħsieb il-parti marbuta mal-futbol lokali fejn bħalissa maddej għall-logħba bejn Hamrun Spartans u Marsa Xlok. Hemm żewġ logħbiet oħra għaddejjin bħalissa mill-Italja, Bologna Udinese, Everton Manchester United fejn tidħol l-Ingilterra. Qabel xejn, Joseph, Bologna Udinese qabel xejn, l-ewwel aġġornament minn ħadd tiegħek? Ekku l-ewwel aġġornament s'issa għaddiet kwarta mill-ewwel taqsima l-iskora dak ta' xejn b'xejn. Min-naħa l-oħra anki Hamrun Spartans Marsa Xlok logħba illi qiegħda bl-iskor ta' xejn b'xejn u mill-ftit informazzjoni li ġibna fuq din il-logħba jidher li l-Spartans kellhom xi żewġ okkażjonijiet mingħand Bjelčić li qassam il-limbong u li minn pożizzjoni ideali tefa' barra u Gullajmir li x-xut tiegħu għadda jħakkek mal-wieq għaldaqstant mhux li kien hemm xi azzjonijiet fir-rigward ta' din il-logħba ferm importanti fejn tidħol it-tieni post tal-klassifika. Biss qabel ma nibdew żewġ affarijiet l-ewwel nett aħbar ħażina illi għaddiet ukoll nhar l-erbgħa li għadda f'isem bħalma diġà għamilna f'post separata l-erbgħa stess imma peress li llum huwa l-ewwel programm live illi qegħdin nitkellmu fuqu qabel qegħdin live tinsewx tikkummentaw fuq is-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa min irid jidħol fid-diskussjoni magħna. Nibagħtu l-kondoljanzi lill-familjari tal-eks amministratur ta' Marsa Xlok Julian Attard illi ħallina nhar l-erbgħa u kondoljanzi f'isem u f'isem Joseph Roberto u f'isem it-tim kollu tal-paġna Botta u Risposta. U aħbar tajba illi daħlet tista' tgħid ftit tal-minuti ilu tirrigwarda Valletta hekk kif il-gvern għadda biċċa art ġewwa Pembroke biex il-klabb immexxi mill-President Claudio Grech ikompli jiżviluppa l-art. Forsi sakemm anki jiġi Roberto nitkellmu naqra fuq dina l-aħbar Joseph aħbar illi jiena personali qed nilqa' b'sodisfazzjon anki minħabba l-fatt illi ejja nkunu onesti il-futbol Malti għandu bżonn iktar grounds. Le, bażikament. Insellem il-Roberto daħal Roberto wkoll mid-dera. Ekku nistennew ukoll li jirranġa s-setting tal-kamera Le, bażikament l-ewwel nett nibda billi ninaqat miegħek, ovvjament jiena li kont naf il-Julian daqsxejn mill-qrib minkejja li naħseb dawn l-aħħar jiem kienet daqsxejn aħbar forsi naqa' mistennija nemmen illi x'inwasat ovvjament tinħasad. Julian Antonello kellu ħaġa li minkejja li kien għaddej minn sfidi minn marda li ħakmtu dejjem baqa' pożittiv u dejjem bid-daqqa fuq wiċċu. Jiġifieri fuq dak kellu ħaġa li tammiraħ u ninaqat miegħek
u koll li nibatu l-kondoljanzi ovvjament l-familjari tiegħu immanka wkoll ħbib tal-qalb illi kellu mat-timijiet Flurjana u ma jistax lok. Li rigward il-Belt naħseb tim bħal Belt illi għamel dik l-istorja kollha illi naħseb huwa l-iktar wieħed mill-iktar timijiet maħbubin ġewwa Malta, nemmen illi jien nilqa' l-aħbar pożittività ġifieri nemmen illi hemm ukoll l-aħbar tajba għal Beltin u naħseb bħala klabb li għamel storja fil-futbol Malti nemmen illi huwa pass importanti illi Valletta sa jkollhom il-faċilitajiet tagħhom ukoll. Ġifieri bażikament u anka wkoll bażikament nifraħ il-ħabib tiegħi Claudio Grek ta' din l-aħbar illi sirna nafu ftit tal-ħin ilu. Mela, sat stawi Roberto li għadu qiegħed jipprova jirranġa s-sitwazzjoni tiegħu. Roberto qed tismana tista' tkellimna jalla m'għandu mhux ma narawk fuq il-video sa flattant, però jidher illi anke minn xi messaġġi li qegħdin jidħluli daħal aġġornament rigward le xejn. Ħsibna mod ieħor fil-fatt il-logħba bejn Everton u Manchester United għadha xejn b'xejn. Roberto kif tkun available kellimna, forsi nista biex nkomplu nitkellmu wkoll huwa din hija issue illi għamet matul din is-sena din li ma tantx għandna grounds f'Malta u li anki għal kompetizzjoni bħal mija l-Malta Premier naħseb illi ground ieħor hemm bżonnu jekk xejn biex jekk ikun hemm xi ground li jkun indispost bħalma kien l-Istadium Nazzjonali ikun hemm ground ieħor lest biex jirreplejsaħ u anke biex il-logħob jitqasmu wkoll fid-diversi grounds. Le, naqbel miegħek perfettament, bażikament minnu segwaġi tal-futbol Malti kulħadd fil-problemi li ġara dis-sena. Fej ovvjament ta' għali kien wasal biex jisir ċertu xogħol ġofja u ovvjament ġew problema fejn ħajlabu ċertu lobbiet ġifieri u nemmen illi ground bħal huwa dan ħajjejn ukoll biex ikun hemm iktar flessibilità fejn jintlabu l-lob. Sissa sa fejn informat ma ħarġet l-ebda data meta ħajibdaw jispiċċa x-xogħol tal-ground sissa sa fejn naf jiena. Nimmaġina li ovvjament irridu ftit ta' żmien biex dan il-proġett jibda u eventwalment jispiċċa. Jiena wkoll smajt li f'dik iż-żona l-MPL kienet qed tipprova tibni xi ground ukoll volliri interessanti naraw din il-biċċa kif ser tiżvolġi sa dan it-tant ukoll jekk iż-żewġ preżentaturi l-oħra qegħdin tisimgħuna jekk ikun hemm xi bdil ta' skor fil-ground rispettiv li qed tieħdu ħsieb ovvjament infurmawna fil-każ ta' Roberto la jkun jista' jingħaqad magħna. Niċċekkjaw naqra wkoll is-sitwazzjoni. Roberto qed tisma'na sa flattant? Le, jien qed nisma' kollox, il-problema hi li llum qed nuża laptop ġdid. U ma nafx għalfejn il-kamera mhux qed taħdimni. Mela tajjeb ħafna mela nsellmulek Roberto. Lejlek ukoll ħalli ukoll naħseb tista' tidħol fid-diskussjoni magħna u x'hekk. Eżatt, le. Tajjeb, mela Roberto, forsi għandek xi aġġornament fuq Everton Manchester United? Sissa dom xejn b'xejn. Tajjeb ħafna, ovvjament nitlobkom jekk ikun hemm xi bdil tal-iskor fit-tlet grounds qed nieħdu ħsieb aqbdu u interrompu u għidulna ftit x'inhu jiġri. Mela, nibdew bl-ewwel item ta' li xtaqt nitkellmu fuqu illum li huwa il-Premier League Ingliż. Mela ħanulkom r-riżultati: Aston Villa 1, Leeds 1, Brentford xejn, Brighton 2, Chelsea 1, Burnley 1, Crystal Palace 1, Wolves xejn, Manchester City 2, Newcastle 1, Nottingham Forest xejn, Liverpool 1, Sunderland 1, Fulham 3, Tottenham 1, Arsenal 4, West Ham xejn, Bournemouth xejn. U naraw naqa il-klassifika wkoll Arsenal Derbert. All right. Ranġajna. Joseph, all right? Iwa mela. Okay. Arsenal 61, Manchester City 56, Aston Villa 51, Chelsea u Manchester United u Liverpool 45 u tkomplu naraw il-kumplament ta' timijiet
nizlin u l-ewwel punt li nixtieq nqajjem jiena jirrigwarda l-logħba bejn Tottenham u Arsenal fejn rajna l-Arsenal jirbu b'mod konvinċenti ftit ġranet biss wara li dawn żelqu kontra Wolves. U d-domanda li qed tiġi f'moħħi hija din. L-Arsenal irrispondew jew inkella it-Tottenham bid-dovut rispett lejn is-supporters tagħhom dis-sena huma gravi. Ma nafx min irid wieġeb minnkom, Roberto. Jiena naħseb li t-tnejn li huma. Ovvjament l-Arsenal jekk iridu sa fl-aħħar jirpu l-kampjonat ma jistgħux jibqgħu fallu punti bħalma fallew mal-Wolves. Min-naħa l-oħra Tottenham naħseb li din logħba tikkonferma l-faqar li għandhom ta' skwadra, ġifieri issa m'hemm skuża li hemm coach ħażin, ħadu l-Tudor, ġast bħala statistika Tudor kiser rekord negattiv għax l-ewwel darba li ħareġ telli fid-debut tiegħu bħala coach, ġifieri kellu jmur mat Tottenham biex jagħmel dal-rekord negattiv. Ovvjament titlef 4-1 f'darek, alright, titlef kontra l-leaders, granted. Imma jiena naħseb li Tottenham iridu jagħmlu reviżjoni sħiħa minn fuq s'isfel għax tim li filli kienet jiġġieled biex għall-unuri f'tela Final Champions League. L-istaġun li għadda rebaħ l-Europa League. U mbagħad jispiċċa f'din medjokrità naħseb li hemm xi ħaġa ħażina, ġifieri. U fattur li naħseb ftit qed jagħtu kasu huwa li mindu telaq Harry Kane fil-li Tottenham kienu mal-ewwel sitta u fil-li spiċċaw fin-naħa isfel tal-klassifika. Ġifieri wieħed jara kemm dan l-scorer prolifiku kellu effett fuq ir-riżultati li kienu jiksbu Tottenham sakemm huwa kien għadu magħhom. U tantu hekk li Joseph issa Spurs tista' tgħid qed naraw fil-klassifika qegħdin jiġġieldu biex ma jaqgħux issa tista' tgħid għax bejnhom u bejn ir-rivali West Ham li huma 4 punti biss il-bogħod. Jiġifieri issa Tottenham iridu jxammru l-kmien f'dawn il-11 ġurnata li fadal għax inkella. Le, fimni, basikament m'għandi xejn ma kienx il-ġisit ma l-qasi bi Roberto, basikament minkejja l-isna l-oħra rebħu l-Ewropa League xorta naħseb kien staġun umiljanti għalihom għax jekk kien jista' jisbal spiċċaw is-16 jew il-15 ġifieri, però żball li għamlu Tottenham għalija kien illi forsi vera fl-Ingilterra marru ħażin, però jekk għandek kort bħal Postecoglou jew isem ma jistax idurli. Postecoglou eżatt li rebaħ l-Ewropa League opinjoni tiegħi ma kellux għalfejn jitkeċċa jiena li naħseb dak l-ewwel żball ta' Tottenham. Sewwa u ħaġa oħra, Roberto semma l-Tudor. Jiena ma naqbilx illi għażlu Tudor coach li għadu kemm tkeċċa minn ma' Juventus ħabba riżultati, ġifieri daw ġabu sabu coach imkeċċi. Jisom qalu kemm qalu isma' ġibna coach, kemm qalu bdilna l-coach. Infatti Tudor ma tinsix li firma kontrat tal-6 xhur, Ekku, ejwa, però naħseb kont ġibna coach ta' livell li iktar jiena. Għax issa ngħidu jekk isalvaw u hekk, jekk ngħidu jekk isalvaw u kemm jekk jaqgħu, Tudor daħal f'dar imkisra, jiġifieri dan mhux ħajstina li jagħmel mirakli, bażikament filli jiġu top 6, filli jaslu għall-finals u filli f'daqqa waħda qed jiġġieldu biex ma jaqgħux daw. Ġifieri bażikament naħseb jiena l-problema mhux il-coach, naħseb il-problema qiegħda fis-saf ta' fuq. Naħseb min qed imexxi. Il-problema qiegħda f'min qed imexxi hu ġifieri naħseb il-bidla hemm trid issir, naħseb jiena. Biss le naqfel nistrutut naqbel miegħek għall-fatt biss li Tottenham għandhom diversi players ta' kwalità. Biss hawnhekk għandna l-ewwel messaġġ mingħand persuna li bħalissa wiċċa jinsab naqra d-dawl qed nirreferi għal ħabib tagħna Renato illi qed jgħidilna Arsenal dejjem iqumu fil-konfront ta' derby kontra Spurs. U naħseb illi hemmhekk jista' jkun li għandu punt, però taraw li Arsenal dis-sena jistgħu jibqgħu sejrin għax jiena xorta m'iniex konvint. Arsenal dan ftit snin dejjem kienu hemm, ġiet il-waqfa ta' Marzu u mbagħad dejjem is-City ħadu over.
Jiena ħanejt ħaġa l-ewwel net naħseb il-bieraħ ukoll jista' jkun vantaġġ tal-Arsenal għaliex Gyökeres fl-aħħar beda juri x'inhu skurja darbtejn u skurja ġiex goals ukoll spettakolari, però rridu nżommu fatt moħħna. Preżentament bħalissa hemm 5 punti bejn Arsenal u City. City logħba nieqsa. Jiġifieri jekk City iġibu dik il-logħba ħatikber iktar il-pressure fuq Arsenal u mbagħad hemm il-konfront dirett bejn City u Arsenal. Li jrid jitla' fl-Etihad. Eżatt, li rrid jinsa fl-Etihad, jiġifieri jiena kemm kont ngħid fil-bidu illi jekk ma joħduh lis-sena ma joħduh qatt. Mhux qed ngħidlek l-ħajja il-fuq, però naħseb il-pressjoni fuq Arsenal qed tiġi min jekk qed tiġġieled għal-lig ma tistax tkun ma' tim ħajqa bħal Wolves. Qiegħed ngħid xejn minn fuq u tiklef 2-2 u tiġi drota 2-2. Trid tinżel biex tirbaħ. Eżatt. Mu dina bla dubju, Robert,ux taħseb? Qabel ma nagħlaq dal-kapitlu. Jiena naħseb li jekk ma jieħdux dis-sena ma jieħduh qatt l-Arsenal, jiġifieri tal-Manchester City li wkoll kellhom il-fażijiet negattivi tagħhom, it-timijiet ta' warahom mhumiex konsistenti, tiwaqqgħu il-punti. Jiġifieri jiena naħseb li jekk u fehmni l-iskwadra ta' Arsenal kulħadd jaf xi skwadra għandhom, jiġifieri jekk se ftit ta' żmien ilu konna ngħidu Manchester City għandhom tim tal-blieħ. Jiena naħseb li Arsenal ukoll għandhom tim tal-blieħ illum il-ġurnata għax għandhom kważi ġiex timijiet biex jilagħbu. Forsi stennew iktar minn Gyökeres, però jiena kont mhux ħanejt kont ċettiku ma hemm differenza tilab fil-Portugal u tilab fl-Ingilterra. Jiġifieri sakemm ma tkunx xi Haaland naħseb li d-differenza tinħass. Però kollox ma kollox naħseb li Arsenal għandhom biex jieħdu l-lig, għandhom vantaġġ fil-klassifika s'issa ħanejdu hekk. U naħseb il-lig mhux jirbħuh jistgħu jitilfuh biss kif hija s-sitwazzjoni. Tejt iktar wara dawn iż-żewġ timijiet ħalli wkoll nagħmlu dal-kapitlu Premier League għax il-ħin malajr itir. Hemm timijiet illi reġgħu fallew. L-Aston Villa illi ishom qabdu rotta ħażina wara li ftit tal-jiem ilu u ftit tax-xhur ilu kienu kważi ma' tnejn ta' fuq. Chelsea reġgħu ġabu draw. Naħseb li l-logħba tal-lum Robert, anke forsi minn dak li qiegħed issegwi hija importanti li United ma jfallux. Bil-arma niftakru wkoll li Liverpool rebħu fl-aħħar il-bieraħ. Fimni, jekk illum il-United jirbħu, ovvjament bħala klassifika għalkemm ikunu 4 punti fuq Chelsea ma jkollhom logħba iżjed. Imma l-fatt li dejjem jibqgħu qabilhom, ovvjament ittihom vantaġġ. S'issa United kemm ilu li over Carrick jidhru li nbidlu għal pożittiv. Però hemm taqtija ħarxa għal raba post. Jiġifieri kif qed inti Aston Villa mhux qed ikunu konsistenti. Chelsea mindu neħħew il-Maresca ukoll qed ikunu pożittivi, jiġifieri dak huwa fattur ta' min iżommu quddiem għajnejh. U għed ma jridx jarmi l-Liverpool, jiġifieri Liverpool taf kif huma never die, kellhom fażi kera ħafna, ovvjament dik affettwatilhom l-istaġun, però naħseb li Liverpool ħajibqgħu sal-aħħar jippersistu biex jippruvaw jiksbu post fiċ-Champions League. Għax ovvjament tim li s-sena l-oħra iddomina l-kampjonat kif iddominawh. U dis-sena jispiċċaw barra mill-Champions League naħseb ikun falliment totali. Jien iktar mill-4 ngħidlek 5 għas-sempliċi raġuni illi anke fir-rankings Ewropej jidher illi għandhom vantaġġ komdu ħafna fil-klassifika it-timijiet Ingliżi. Bissa fl-attant ukoll aġġornament mill-Victor Tedesco Stadium 61 minuta Hamrun Spartans jiftħu l-iskor kontra Marsaxlok, l-iskorer għadna qegħdin nistennew jasal ukoll biss il-champions lokali fetħu l-iskor kontra Marsaxlok. Hamrun Spartans wieħed
ma jistax lok xejn kif jidħol l-iskorer ninformawkom. Joseph, kumment finali fuq din it-tellieqa qabel ma naqilbu s-suġġett. Fuq l-Ingilterra u xek. Eżatt, it-tellieqa l-ewwel 5 postijiet nistgħu ngħidu. Le, ġifieri bażikament kif qal tajjeb Roberto, onestament naħseb rigward naħseb l-Arsenal li jiena xettiku ħafna għax għandi f'moħħi li jerġgħu jirrepetu l-iżbalji tal-passat. Però issa mbagħad jiġri x'jiġri. U mbagħad fuq il-5 timijiet naħseb qegħdin naraw il-timijiet kollha kważi qegħdin jagħmlu improvement. Bażikament Carrick peress li lab mal-United fi żmieniet tad-Davis u daħħal jisu mentalità rebbieħa u ta' mħabba lejn il-flok tal-United. Chelsea mindu neħħew il-Maresca qed jilagħbu aħjar u naħseb jisu Liverpool minkejja li għadhom minn fażi negattiva u kulħadd forsi qatagħhom barra li jikkwalifikaw għaċ-Champions League jisu li qed jerġgħu jsibu l-istat tajjeb tagħhom fil-ground, jiġifieri kollox għadu miftuħ. Mela, l-iskorer ta' Hamrun huwa Enrique Blessing Chibukeke, wieħed minn aħħar akwisti tat-tim tal-President Joseph Portelli, Hamrun Spartans wieħed ma jistax lok xejn. Mela, nagħlqu hemmhekk il-parentesi Premier League, ovvjament fil-ħin ftit ħin li għandna rridu nitkellmu fuq diversi argumenti, u naqilbu issa għas-Serje A fejn ħanrukom kol ir-riżultati bl-għajnuna tal-grafiċi. Rajna l-Atalanta tirbaħ 2-1 kontra Napoli, Bologna Udinese l-lejla, Cagliari Lazio xej b'xej, Fiorentina Pisa wieħed b'xej, Ġenova Torino 3 b'xej, Juventus xej Como 2, Lecce xej Inter 2, Milan xej Parma 1, Roma 3, Cremonese xej, Sassuolo 3, Verona xej. Klassifika illi qiegħda ovvjament il-klassifika aġġornata sa tmiem il-logħba Fiorentina Pisa li kellna aktar minn illum 10 punti bejn l-Inter u l-Milan, Roma u Napoli 50, Juve 46, Como u Atalanta 45 u naħseb għal ewwel darba f'dan l-istaġun Fiorentina nqarat minn mal-aħħar tlieta wara illi qelbet lil ġirien Pisa wieħed b'xejn. U d-domanda hija waħda at this point, ma nafx minn minnkom irid jitkellem l-ewwel. Kampjonat magħluq, iva jew le? Joseph ħanibda bik. Tibni qatt ma tista' tgħid magħluq 10 punti jista' jkun ħafna jista' jkunu ftit. Qatt hemm il-konfront dirett, però naħseb iktar ma jgħaddi żmien naħseb Inter weraw il-konsistenza tagħhom u naħseb illi diffiċli biex jintra fil-kampjonat. Biss biex nibqa' naqra miegħek fejn taħseb illi tliftu dawk il-5 punti f'5 tim tista' tgħid? Ara ħanejlek il-punti ġew kollha mat-timijiet iż-żgħar. Jekk tara mill-buta season ma' min tlifna, Cremonese, Roma l-Pisa. ħaġa xlobiet li kell Como. Le, jiena lija first of rajna li naħseb Alright, mux manja wieħed mill-laqwa goalers, ovvjament naħseb kontra l-Como, basikament inni Kopaz għallu house kurja. Ġifiri, pero dak zballa, xumbat ġab saves, pero mbat ma skurjajniex. Pero naħseb il-bieraħ nemmen li konna ħjar, ma kienx ħaqna nemmen il-goal ju naħseb l-istatik raħli għed fil-futbol taljan. Naħseb jena kullħat ra kif tala fuq Bartazagi bada jżommu l-isfel ma seta jola bxejn. Ġifiri l-ewwel ħasru mbagħad daħlet il-var. U s-sabiħa il-Milan protestaw fuq il-fawl li sar fuq Bartazagi. Sewwa, u issa kulħadd jaf l-regola kif ġiet. Ġifieri bażikament jara l-var u mbagħad ir-referi mhux f'nofs il-ground u jgħid eżatt x'qalu ma ntqalx. U ma nafx kif qal nonna fallo Sumanjan. Ġifieri bażikament Modric ukoll qallu beda jżommu l-isfel, Bartazagi ma seta' jagħmel xejn. Ġifieri jiena lija l-bieraħ kienet logħba fażulla rajt aħna ma skurjajniex ġifieri, però naħseb il-gowl naħseb ma kellux ikun, però issa taħu nutli toqgħod tgħid ġifieri issa li. Le, fehmin mill rajt fuq il-replays naħseb illi il-difensur ta' Parma naħseb illi aċċenna ftit serra, ħanuża l-kelma serra naqra żejjed fuq Bartazagi fil-fema tiegħi. Biss ukoll biex inkomplu ma tas-suġġett u anke ndaħħal naqra Roberto fil-kredu ukoll jidher li anke Napli kellhom xi jilmentaw il-bieraħ, jiena rajt illi kellu jingħata penalti fuq Højlund żmien kemm xejn ħażina referis Taljani Roberto. U ħankun onest miegħek ma kont qabel u smajt ukoll jiena forsi Roberto jaf illi Napli kellhom gowl imħassar xejn. Ismajt jien.
Jiena mhux biex inkun polemiku, imma għalfejn dal-affarijiet jiġu t-timijiet kollha barra l-Inter. Proset, o Roberto, konġalija jiena. Proset. Ħanejt il-verità għax onestament, issa laqala Roberto ħanejlek ħaġa. Nhar is-sibt meta kien hemm Inter Juventus il-pasta sa tal-iġrat u Bastoni jifraħ u ma natax lebda jiddispjaċini l-futbol Taljan mis kif missu. Ġifieri l-realtà Ifimni, tgħid. jiena ħallar xillum iktar forsi nista' nitkellem naqra iktar ħanuża l-kelma mis-soltu, għax is-soltu nkun qed nimmodera diskussjoni mhux nixtieq immur lura fuq Inter Juventus, biss ħanagħmel parentesi żgħira jiena hija minn wara li ġara bdejt rejt sħiħa ta' telefonati u konsulti biex nara eżatt ir-regolamenti xi jgħidu. Kif għedtilkom nhar it-tnejn jiena il-parri li ġejt moti kien illi il-VAR ma setgħetx tidħol, biss iva l-kuntatt kien hemm kuntatt minimu ta' Kalulu ma jekk irridu ngħidu s-sewwa nisrani kollu naħseb Bastoni ħaseb dik l-Istitut Kattoliku mhux San Siro meta għamel dik il-simulazzjoni. Kellu wkoll xi dubju iva fuq l-ewwel karta safra li ġiet mogħtija lil Kalulu, biss anke minn statistika li rajt qabel Inter Juventus, ironikament l-Inter kien l-unika tim li ma gawdix minn deċiżjonijiet arbitrali sa qabel din logħba skont din l-istatistika li rajt li personalment hija suġġett għal interpretazzjoni wkoll. Ħanejlek Antonello. Il-regolamenti qed hemm, però ir-regolamenti ikun prattiku wkoll. Jekk hemm inġustizzja, ma tistax tgħid ir-regolament jgħid li ma stax jidħol il-VAR. Jekk hemm inġustizzja ċara, il-VAR għalhekk qiegħed b'kull rispett. Secondly, all right, ngħidu fawl, teħ fawl. Ma kellux għalfejn jureh karta safra. All right. Seta' jkun naqra iktar prattiku r-referi. Ġifi dawn huma affarijiet li erdu u qed ikomplu erdu l-futbol Taljan. Il-livell tar-referijing fl-Italja huwa tal-biża'. U mhux għax darba kienu l-Juventus vittmi, se qed insemmu każijiet oħra timijiet oħra li huma vittmi. Right, però każijiet bħal daw kontra l-Inter ma nafx imma jew ma jeżistux. U rispett bħal meta biex ngħid kollox, meta l-Juventus kienu fl-istess sitwazzjoni, kienu jiġu favoriti mir-referis. Right, li mhuwiex sew laqas. Jiġifieri dawn huma affarijiet li l-futbol Taljan u mbagħad il-vili għax din hija inġustizzja doppja. Mela taf li b'Kalulu ma kienx ħaqqu jitkeċċa. U xorta tissospendih. Jiġifieri dawn affarijiet li l-Federazzjoni Taljana veru misset il-qieħ. Għax orrajt jekk sar żball mir-referi ma tistax teġġel l-alloġġ lura, granted. Imma wejja tissospendih xorta meta ovvju li ma kellux jitkeċċa. Hemmhekk missa l-Federazzjoni Taljana uriet li għandha kif tajt. Ma nistax ngħidha online kelma. All right. Mela taqbad tissospendi timxi by the book. Għax il-rapport ta' referi li keċċejtu. Jien ma nafx hekk hemm xi regola simili ħadd l-Ingilterra jidher li hemm regola illi karta ħamra tista' titħassar u sospensjoni ma ssirx. Ma nafx hekk hemmx din ir-regola l-Italja biex inkun qed kollox. L-Italja kien hemm każ fejn Lukaku tkeċċa ġustament u sospensjoni nħafret. Imma ovvjament mhuwiex plejer ta' Juventus. All right. Ġifieri kien hemm diġà sar preċedent u ma reġgħux għamluha Italjani. Roberto, ħanejlek ħaġa jien. Meta r-referis kienu jiffavorixxu ftit jew il-Juventus, min kien fid-diligenza Juventina? Mhux Marotta. U mela u ħanieqafem. Ekk ir-realtà hija dik li hu. Il-famużi akkużi ta' Marotta lik. Jiena ifhem kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, jiena minnaħa tiegħi diġà fuq Inter Juve, ma ejja mmorru naqra iżjed Ma Antonello, apparti daw il-polemiċi u referis. Ħan nitkellmu sa futbol reali.
Jiena li għallik magħluq. Ħanejt għalfejn. Inter bit-tejpru ħażin tagħhom qed ikunu konsistenti. Il-gamble li għamlu b'Kivu sissa qed ħalli l-frott għalkemm fil-bidu tilef ħafna konfronti diretti, però kien kapaċi jirreġġettin fid-direzzjoni tajba u ovvjament illum jinsabu f'vantaġġ komdu. It-timijiet ta' warahom ħadd minnhom hu konsistenti, ħadd. Milan b'kull rispett jiġifieri titerbaħ il-kampjonat ma sax tikaffalli punti home ma' timijiet żgħar. Right. U jiena ħanejlek jiena Allegri nħobbu għax kien coach ta' Juventus, però l-istil tal-lob li jilgħab ma jogħġobni assolutament xejn. Right. U lobit bħal daw fejn għandek tim jiddefendilek, Allegri ma jafx jirbahom daw il-lobiet. Allegri tajjeb biss biex jilgħab bil-kontrattakk. U dik hija problema kbira. U ma jistax jgħid li għandu skwadra ħażina, m'għandu skwadra l-livell tal-Inter, naħseb ħadd m'għandu l-skwadra l-livell tal-Inter. Però ħanajda kemm ma naqbilx miegħek fuq ħaġa Roberto. All right, m'għandux il-lob li ħanajdu hekk jentużjażmak, imma ir-riżultat iġibu. U jiena bħalma dejjem ngħid. Jekk hemm il-darba ikun hemm l-darba fl-Italja ma hemmx id-differenza tal-goals, u hemm xejn biżżejjed. Imma ma tistax tilbaħ web xejn Antonello. X'garanzija għandek li mhux ħalaq gol? Is-sorry. Fibni, jiena kif qed jgħid Antonello jiena nirbaħ wieħed xejn, nirbaħ 5 importanti 3 punti. Li kieku Jiena opinjoni tiegħi irid hemm ngħid xi ħaġa. id-differenza tal-goals titkellem mod ieħor bħal minn fiċ-Champions League. Imma buħeb xejn. Antonello, jien mhux qed ngħid għad-differenza tal-goals, jien qed ngħid għall-istil tal-lob li jilagħbu t-timijiet tal-Allegri. Iwa, Timijiet veru. tal-Allegri ibatu biex jirpu u jbatu aktar ma' timijiet li jiddefendu dik. Right, dik hija s-sistema tal-Allegri. Allegri kien tajjeb meta ikellu skwadra bħalma kellu meta ġie mal-Juventus ta' Conte, kellu l-aħjar skwadra fl-Italja u kien jirbaħ easy anke seba' b'xejn rebaħ. Right. Imma meta jkollu tim average u jilgħab ma' tim li jiddefendilu deep, m'għandux plan B kif ħajrnexxielu jiftħilhom id-difiża, ma m'għandux. U dik hija ġeret mal-Juventus meta ġie Ronaldo, issa kellu Ronaldo fit-tim, u konna mbagħtu biex nirbħu manka ma' timijiet iż-żgħar għalfejn għax jiddefendulek u ma' Allegri m'għandux option biex jiftaħ id-difiżi u qed tidher issa mal-Milan. Jiġifieri ifhimni biex ngħidu kollox, kull tim ukoll għandu l-ups and downs tiegħu, il-kerf fil-lig tkun tila u nieżla. Ġifieri bħalissa l-Milan naħseb għaddej minn forma ħażina u dan ikun fattur ta' diversi affarijiet. Okej, il-fatt li mhux qed jilagħbu fl-Ewropa dik tgħin, però ma naħsibx li sissa ħallit dak l-impatt għax jiena kont nistenna li l-Milan mingħajr Ewropa ikunu għall-inqas fuq l-istess livell ta' min ikun l-ewwel fil-kampjonat. Mhux għandhom gap enormi u jirringrazzjaw il-bambin li timijiet bħal Napoli u Juventus qed iwaqqgħu ħafna punti għax kieku ngħidlek laqqas jispiċċaw mal-ewwel erba' u żejrinek. Imma kemm Napoli u kemm Juventus it-tnejn iwaqqgħu ħafna punti. Jiġifieri kważi ngħidlek ma noħodix bi kbira ir-Roma jispiċċaw it-tieni. Ma nemminx Mela, li Joseph, qabel ma tirrispondi, ejja ħammur waqfa qasira ta' reklami. Ħalli anki nħallu naqra il-nies fuq ix-xwiek fuq it-tweġiba tiegħek. Joseph, għandna xi messaġġ ukoll se naqraw fit-tieni parti, ibqgħu m'għandix fit-tieni parti se nkomplu bir-risposta ta' Joseph għall-kumment ta' Roberto, u mbagħad ħanitkellmu ftit ukoll inkomplu nitkellmu fuq il-serja fuq il-Juventus u wkoll nieħu naqra minn kulħadd x'inhu jiġri fil-grounds l-oħra li għandna bħalissa fl-Ingilterra. Ibqgħu magħna 3 minuti kemm nieħdu bel ilma u nerġgħu nkunu lura magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com.
dejjem ilab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba l-għat parti tal-program Botta u Risposta fejn l-lum fl-imkien miegħi Antonello Bela, Joseph Magri u Roberto De Brinca din niddiskutu ftit situazzjoni li hemm għaddejja bħalissa fix-xena tal-futbol lokali u internazzjonali fit-tmiem il-ġimgħa. Qabel ma nkomplu nfakrukom li qegħdin live, ovvjament min rid jinterraġixxi fid-diskussjoni jista' jagħmel dan, imma qabel ma nkomplu naġġornaw naqra għalilkom li qed issegwuna fuq x'inhu jiġri fit-tliet grounds illi il-koll qegħdin nieħdu ħsieb naraw illum. Nibdew minn Roberto Everton Manchester United, forsi wkoll tgħidilna ftit x'inhu jiġri, u mbagħad Joseph u mbagħad linja lura kif kienu jgħidu t-Taljani għal Provenzali fl-studios. Roberto. Sissa l-logħba hija waħda bilanċjata. United kienu qed jiddominaw il-possess tal-ballun imma l-aħħar qisu 10 minuti Everton ħarġu mill-qoxxa difensiva u qed jippruvaw joħolqu xi azzjonijiet offensivi wkoll, però s'issa il-logħba tidher waħda bilanċjata. Mela, ħajkolli nħu l-linja qabel ma ngħaddi għal Joseph dan għaliex Hamrun Spartans irdoppjaw l-iskor fil-81 minuta. Hamrun Spartans 2 ma saxlok xejn l-iskorer intikulkom iktar tard issa linja l-Joseph għal Bologna Udinese. Ekku mela intemmet l-ewwel taqsima Bologna xejn Udinese xejn. Logħba mhux daqshekk entużjastanti nemmen li forsi Bologna kienu ftit aħjar, però minkejja ċans wieħed ta' Bologna ma tantx kien hemm azzjoni perikolużi. Sewwa wis, mela, sakemm nistennew l-iskorer ta' Hamrun, Joseph kellek twieġeb il Roberto rigward
l-argument li konna din niddiskutu qabel il-waqfa ħalli mbagħad nitkellmu ftit fuq il-Juventus. Ifimni ħanejlek waħda l-ewwel nett. Ejja naraw x'ġara s-sena l-oħra f'Milan. Is-sena l-oħra spiċċinat minn post. Sewwa? Dis-sena diġà rajna qabża l quddiem. Bażikament il-Bra kienet it-tieni telfa wara 24 logħba. U dejjem bqajna persistena u klifna jew le ġibna dru. Jiġifieri il-mentalità hemm miegħda. U ovvjament kien hemm affarijiet li x-xorta mhux dejjem daħqitilna. Eżempju bħal bieraħ kellna ċans fejn niskurjaw kemm ta' Pulisic kien hemm tal-lew mbagħad il-Parma tellgħu attakku skurjaw. Jiġifieri, però jiena ma naqbilx li naħseb is-sistema tal-Allegri mhix qed taħdem għax onestament għax kif ħanerġa' ngħid il-bieraħ kienet it-telfa, ġifieri Allegri naħseb jiena bil-materjal li għandu ma tantx nistgħu ngħidu li fl-Italja apparti forsi għall-Inter hemm xi timji bi plejers ta' livell, ġifieri. Skużani, Ġifieri- Joseph l-iskorer fil-logħba tal-Hamrun, l-iskorer ta' 2-0 huwa Joseph Essien Imbong. 81 minuta Hamrun Spartans 2 ma jistax lok xejn fidejk Joseph. Ġifieri bażikament il-Braħ kien hemm Jaxari li għamel daħalla u għamel logħba tajba, ġifieri bażikament ukoll iridu ngħidu li l-iskwadra tal-Milan inbidlet ħafna, ġifieri ġew ġod telqu ħafna plejers, telaq Teo Hernandez, telaq ukoll Emerson Royal, telaq Kai Walker, telaq João Felix, ġifieri ara kemm inbidlu. Ġifieri bażikament li Allegri bit-tim li għandu nemmen li qiegħed it-tieni post. Bħalissa nemmen li diġà naħseb għamel qabża l quddiem. U m'għandux it-timijiet li kellu meta rebaħ mal-Milan, meta kellu l-Ibrahimovic, il-Robinho, il-Pato, il-Boateng, Silva jew meta kellu il-Juventus dominanti. Jiġifieri bit-tim li għandu nemmen li qed jagħmel biċċa xogħol tajba. U jekk tara fejn tilfu l-punti, nemmen li kienu żbalji banali tal-plejers jiġifieri. Kważi kull logħba nsemmilek Malcomo żball kbir ta' Menjan. Kontra Parma l-oħra konna 2-0 minn fuq ġi żbalji difensivi ġibna dru ta' 2-2. Ġifieri bażikament ma nemminx illi Allegri. Il-problema ta' Milan hija l-konsistenza. Hemmhekk naħseb waħda mill-problemi hija. Jiena minn naħa tiegħi naqbel perfettament ma' Joseph għal fatt illi il-Milan b'Allegri jidher li għamlu titjib, ovvjament ma rridux ninsew li daw tilfu l-ewwel logħba wara 24. Jiġifieri ħanejdu hekk. Huwa riżultat tista' tgħid sodisfaċenti għal Milan għalissa kemm rigward Inter ma ngħidux kampjonat magħluq, imma ma ngħidux kampjonat magħluq, imma naħseb illi Marzu hemm strixxa tal-logħob illi se jkunu deċiżivi għal fini tal-kampjonat. Mela, U għed ninsew fatt ieħor, jiena x'għandi f'moħħi, jiena nemmen illi għada Inter tagħmel il-comeback fiċ-Champions League. Jien nemmen li għada Inter tgħaddi. Ejħallu għal iżjattajt il-Champions League, ħalli inkomplu fuq is-Serie A. Mela, għandna xi messaġġi rigward Juventus ukoll, Roberto. Voldieri, Juventus li tilfu ma' Como, 2-0. Mark Xkembri qed jistaqsi x'taħseb li tista' tkun it-triq il quddiem għal Juventus f'dan l-istadju qabel ma twieġeb il-Mark jiena pjuttost kont se nsaqsik x'ġara għaliex mill-highlights li rajt Di Gregorio reġa' xaqilkom. Ngħidlek Antonello. Di Gregorio huwa naħseb l-ikbar liability li għandhom Juventus. U din ngħidha u nibqa' nirrepetiha. Però naħseb li ġara l-effett tat-tieni ħaf kontra l-Galatasaray inġar fil-logħba ta' nhar is-Sibt. Sa ġimgħa qabel meta labna kontra l-Inter ta' l-episodju ta' tkeċċija naħseb il-Juventus kważi nazzarnet kienu ħafna aħjar mill-Inter. Ġifieri ma tistax inti fil-li tilab aħjar mill-leaders tal-klassifika f'daqqa waħda tispiċċa laqqas kapaċi tagħmel ġiex passes konsekuttivi. Ġifieri naħseb li hija aktar problema mentali milli tattika. Però fuq il-fattur tal-goalkeeper ma tistax inti tilab moħħok mistrieħ
Jekk taf li għandek goalkeeper li l-istatistika turi li daf ħafna lobjiet l-ewwel xut fil-lasta huwa goal. U jien għalija wasal il-mument li Perin sal-aħħar tal-istaġun ikun il-goalkeeper titolari. Di Gregorio ingħata chances, he didn't perform, għamel bosta żbalji, mhuwiex goalkeeper reliable, mela allura issa jiddispjaċini u poġġi bil-qiegħda sal-aħħar tal-istaġun. Alright, dal-goalkeeper kif tkellimna il-ġimgħa l-oħra huwa goalkeeper li jkun ideali ma' tim żgħir, mhux ma' tim kbir. U mhijiex sorpriża li dal-goalkeeper qatt ma jiġi magħjed man-nazzjonal. Ġifieri bil-Juventus tilgħbu b'goaler average, meta daw imdorrijin dejjem ikollhom goalkeeper ta' klassi mondjali. U dik qed tħalli impatt negattiv fuq it-tim. Issa apparti minn hekk, ma nistax jiena ngħid isma' torta Spalletti, kien hemm affarijiet li ma qbilx miegħu. Jiena li żbalja li pereżempju jilgħab il-McKennie fullback. McKennie mhuwiex ta' fullback. Right. Żbaljaw il-Juventus pereżempju li neħħew ir-Rugani. Għax jiena lija bħal nhar is-Sibt Rugani kien ikun ħafna aħjar minn Gatti. U ma tistax inti it-tim qed jilgħab tajjeb bil-4-2-3-1 u għax għandek il-players naqsin terġa' taqleb għal back three. U dak kien naħseb li kien l-iżbal ta' Spalletti. Però jiena ma nafx kemm il-Juventus se jnexxilhom jispiċċaw mal-ewwel erba' biex inkun onest, naħseb il-logħba ta' tmiem il-ġimgħa kontra r-Roma ħadd tkun a do or die situation. Ir-Roma jidher li sabu saqajhom l-akkwisti li jagħmlu f'Jannar, ġifieri mhux tkun logħba faċli. Però li żgur il-Juventus insa l-coach għax jiena li Spalletti għamel biċċa xogħol tajba ħafna kemm ilu l-ġimgħa l-Juventus. Il-problema huma tnejn. Waħda għandek nofs skwadra mhumiex denji li jilagħbu ma' tim bħal Juventus. U tu, Juventus m'għandhomx diriġenza, b'kull rispett. Il-Juventus fl-aħħar snin nefqu l-flus. Però l-akkwisti, il-maġġoranza s-sewta tagħhom kienu akkwisti ħżiena. U din hija d-differenza bejn tim bħal Juventus li jonfoq il-flus u plejers ma jrendux u tim bħal l-Inter li għandu bniedem intelligentissimu bħal Marotta li anka plejer ta' 10 euros kapaċi jara potenzjal fih u jixtrih. Jiena nsemmi xi ħaġa oħra li inti ma semmejtx. Il-fatt illi u dina anke rajnija mal-Galatasaray ukoll li kif weġġa Bremer it-tim mar il-baħar. Ngħidlek, jien ma nasibx xi weġġa Bremer tim mar il-baħar, tim mar il-baħar x'inkaċċa dak il-plejer magnifiku ta' Kabal li ieħor, plejer ieħor li laqqas biss ħaqqu jilgħab mas-Sassuolo sepp wara kemm jilgħab mal-Juventus. Right? Bremer iħalli effett. Iħalli effett għalfejn. Għax inti konxjament id-difensuri tiġa jafu li għandhom problema warahom bil-goalkeeper. Anqas meta jkun hemm Bremer forsi jkunu aktar mistrieħa mentalment, imma l-fatt li ħareġ Bremer mela il-problema rdupjat. Però ma ngħidx li l-problema huwa nuqqas ta' Bremer. Jien naħseb il-problema hija għandek players. Nista' nsemmihomlok. Kabal, Kop Miners, u oħrajn. Openda. Openda. Di oħra, Openda. Jonathan David. Openda, il-Ġermanja kien scorer prolifiku. X'ġara f'daqqa waħda? X'ġara? Ma tistax tipparaguna futbol Ġermanis mal-futbol Antonello. Le, ma Antonello, mhux qed jippretendi li skwiet li tingo fis-Serje A, ma da laqqas skurja ballun fil-kampjonat. Mismani Bert, jekk niġu f'da, semmiet il-Cup Miners mal-Atalanta stilla kien. Iwa. Mal-Juventus x'għamel. U fl-Italja kien ġifieri milli kallik. Dawn ikunu players li għalkemm għandhom talent m'għandhomx personalità u ma jifilħux għal pressjoni li jġib li tilbes flok
tal-Juventus, tal-Inter, tal-Milan, ma jkunux jifilħu dik il-pressjoni. Daw jibrillaw ma' tim żgħir li m'għandux pressjoni, m'għandux ambizzjonijiet. Right? Jiġifieri dawn Ma huma sibx l-Atalanta huwa tim mingħajr ambizzjoni. imma mhux ħadħaltu Le, mal-Juventus. tista' tħaltu mal-Juventus, le, alright, granted. Imma Ma li daħal fl-Ewropa da l-aħħar illi kompeti fl-Ewropa u anke rebaħ kontra timijiet kbar, ġifieri. u anke ħadu l-Champions League, sorry, l-Europa Sorry? League, anke ħadu l-Europa Eżatt, League. proset, ħadu l-Ewropa League, ġifieri Kontra Bayer fil-2000. Leverkusen li kienu għadhom ma tilfux logħba. Eżatt, ġifieri daw taw l-unika telfa fl-Ewropa, ġifieri ma naħsibx. Jien onestament meta l-Juventus ħadu l-Cup Miners qed ċakku stamlu, ġifieri issa l-ħin li ma qabadx. Imma x'in id-differenza? L-Atalanta huwa tim, b'kull rispett lejn kulħadd, huwa tim reġjonali. Il-Juventus huwa tim internazzjonali. L-Inter huwa tim internazzjonali. Il-Milan huwa tim internazzjonali. Right? Inti tilab mal-Atalanta, tibrilla mal-Atalanta, tibrilla jinnaf ma' Sassuolo, tibrilla mal-Bologna. Alright, tkun tgħix Bologna l-supporters ħajwaqfuk. Imma tmur x'imkien ieħor. Jekk ma jkunx xi wieħed fanatiku tal-futbol qas itikas, tilab mal-Juventus, kulħadd isir jafek, tilab mal-Inter, kulħadd isir jafek, u dik tħalli pressjoni. U dawn huma realtajiet. Da, ifhimni, mhux Cup Miners biss ta' ħafna players jgħaddu minna dil-ħaġa, però oħra. Jiena dejjem ngħidha ħafna mill-players jibrillaw għal staġun, one season wonder. Right, kemm kellna players li jibrillaw jagħmlu trasferiment għax ovvjament jibrillaw fl-istaġun u mbagħad laqqas jaqbdu ward. Case in point, nitkellmu fuq l-Ingilterra. Isaac mal-Liverpool. X'għamel? Nefqu dawk il-miljuni kollha. 120 miljun. Jiġifieri dawn huma players. U kien fl-istorja tal-futbol kien hemm lista ma tispiċċa qatt. Right, ta' players li ma' timijiet żgħar jibrillaw. Kif imorru ma' tim kbir jintfew daqshekk. Tgħidha l-istess player li kont nara mat-tim ieħor. U dan huwa jien għalhekk qed ikollok inti diriġenti li jafu l-logħba tal-futbol. Pereżempju, diriġenti bħal Moġġi, bħal Marotta. Qabel ma jaraw it-teknika tal-plejer, jaraw il-personalità, jekk jiffitjax għal dik il-pressure. Qed tinsa wieħed Bert, Brajda u Galjani. Ejju, dawk ukoll. Alright. Mhux qed ngħidlek li m'għamlu żbalji għax Mhux kulħadd jagħmel Straw players li ma rnexxewx imma il-persentaġġ huwa veru minimu. Skol finali fil-Victor Tedesco Stadium, Hamrun Spartans tnej ma saxlok xej, il-sektar tart ukoll nurukom il-klassifika. Robert, għandna il-messaġġ ta' Mark fejn qed jistaqsix taħseb li tista' tkun it-triq il qudiem għal Juventus f'dan l-istadju. Ifhimni triq il qudiem tkun jilabu logħba, jippruvaw jiksbu riżultati u jittamaw li t-timijiet l-oħra jwaqgħu il-punti. M'hemmx loġika oħra. Però jekk il-Juventus mhux ħajġibu l-punti huma jista' mhux iwaqqgħu punti t-timijiet l-oħra xorta għal xejn. Ġifieri jiena ħanejdlek ton. Ara l-players li xtaw il-Juventus dis-sena. Mela għandek Zegrova. Kemm għamlu ħaġa għax ħadu l-Zegrova. Jiena li Zegrova plejer tal-futsal mhux tal-futbol. Għalfej. Da meta jaqbeż plejer mhux bħal konsejsaw, pereżempju, jitlaq. Jerġa' jwaqqaf il-ballun, jistenna l-plejer jerġa' jiġi lura biex jerġa' jipprova jaqbżu. Dak huwa plejer tal-futsal. Barra minn hekk, dak kien għadu ġej minn inġeri fit-tul. Minn inti tmur tixxi plejer li ġej minn inġeri fit-tul. Alright. Kellhom bżonn striker, ma ġabux f'Jannar. Jiġifieri ħafna żbalji amministrattivi li jurik li m'hemmx diriġenza. Anka pereżempju, alright, neħħejna il-Ġuntoli. Għalija Ġuntoli ma kontx inneħħih. Alright. Mela inti ġib diriġent. Right, tajtu budget u da budget xtralek players li on paper kienu tajbin. Imma mbagħad il-coach. Skużawni. Il-coach dawk il-players ma ġabx ir-riżultati għalfejn għandu jeħel
id-diriġent. Ora, ta' xridu l-motta, imma jiena meta ġabu l-motta l-Juventus, kulħadd beda jgħid li ġabu coach jilgħab futbol tajjeb, pożittiv, modern. Imma dan, kull coach li ġġib inti, kull tim huwa gamble. Kieku l-Inter ġralhom l-istess b'kifu, l-istess kienu jgħidu għax għadu jibda, għax mhux ippreparat, għax bla esperjenza, bla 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 bla. Kifu rnexxielu bil-mertu tiegħu u bid-dimertu tat-timijiet l-oħra. Motta, dimertu tiegħu għax tilef id-dressing room kif kienet imexxi t-tim. Alright? L-istorja, ngħiddiwni jaf, l-istorja turik. It-timijiet kollha li jirbħu apparti xi jkollhom skwadra tajba għax ikollhom diriġenza kif suppost. Jekk ma jkollokx diriġenza kif suppost, ma tirbaħx. Alright, ma tirbaħx. Mela, tant ukoll qed rċevejt messaġġ ukoll li tina ftit ħajnet ġara fil-logħba bejn Ħamrun u Marsaxlok. Skużawni, jidher li mid-daqqatajn il-Ħamruniżi kienu iktar dominanti fil-logħba, Marsaxlok kellhom opportunità permezz ta' Dodo iżda x-xut intemm barra bejn iż-żewġ goals biex nisbru 3 punti meritati għal Ħamrun. Issa, jiena ħanawrikom il-klassifika nerġa' u ħanaddi dik li Jiena, Antonellok, ma jimportax nadna komment fuq dak li qal Roberto, please. Mela, Alright. Le, jiena naħseb onestament, huwa qal li għax De Gregorio kien mal-Monza u mal-Juve ma' tim żgħir. Kien hemm plejers illi marru minn timijiet kbar għal timijiet żgħar u brilla u nsemmulek fil-passat plejers tal-Juventus. Kellek Buffon mal-Parma beda mal-Juve u baqa' tajjeb u brilla u wieħed mill-aqwa goalers ta' kull żmien. imma l-Parma dak iż-żmien kienu tajbin diġà, Iva, ma ovvjament ma kinux jifhmu Juventus. Ġifieri, però jiena naħseb kif naqbel ma' Roberto ma nafx fejn mhux jilgħab Perin għax onestament nhar is-Sibt rajt il-logħba De Gregorio fl-ewwel gowl ħabat miegħu u anke fħim minnhom jekk ma naħseb Roberto raħx inħareġ u flok qabad il-ballun ta' daqqa ta' rasu kważi skurjaw it-tieni gowl il-Como, ġifieri hemmhekk qed jurik li l-gowler mhux jgħid tajjeb għandu problema anke il-gows kif ġew mal-Galatasaray taffiġ fid-difiża u hekk jiena naħseb kif qal tajjeb Roberto id-difiża tal-Juventus ta' Spalletti għandha mhix qiegħda moħħa mhux tiffoka b'Di Gregorio, ġifieri għax dan jafu li bħalissa max-xut għuma l-ewwel. Ġifieri hemmhekk naħseb il-problema ta' Juventus naħseb hija l-gowler, nemmen li Perin kapaċi jkun iktar effettiv. Mela, jiena fuq Perin għandu opinjoni li huwa gowler tajjeb, li anki kien hemm perjodi fejn seta' wkoll jieħu il-tmexxija tal-lasti Juventini. Biss għax il-ħin qed jafu surdu wkoll niddiskutu xi affarijiet oħra, jiena ħanuri dil-klassifika nerġa'. U forsi se ngħaddi opinjoni kontroversjali li hija illi għalkemm bħalissa jinsabu mal-ewwel erba' Napoli ma jidħlux fiċ-Champions League is-sena d-dieħla. X'taħsbu? Ifhimni, ara, jiena onestament kont naħseb mill-bidu ta' season diġà bdew jinturu ċertu trikki bejn u bejn il-players. Ovvjament weġġalhom De Bruyne, weġġalhom Lukaku għamel żmien barra ġifieri this season didn't go as planned laqqas. Però naħseb minn affarijiet li qed naraw il-mod kif jiraġixxu l-players hemmhekk turi li naħseb fid-dressing room hemm problemi kbar. U naħseb knowing il-kartu ta' De Laurentiis, kulħadd jaf il-kartu tiegħu x'inhu, kulħadd iddiskrivih bħala bniedem li ma taħdimx miegħu. Onestament jiena wkoll hekk qed nistenna. Jiena qed nistenna li l-erba' timijiet li jitlu fiċ-Champions League ikunu Inter, Milan, Roma u Juventus. Naħseb li naqbel miegħek jiena, Roberto. Il-Mike, Roberto. Skużawni, jiena naħseb li Inter, Milan u Roma ħajkunu l-ewwel 3 pożizzjonijiet. Il-raba post hemm ġlieda b'4 timijiet li huma Napoli, Juventus, Como u Atalanta.
naħseb li beda il-way out ta' Antonio Conte. U meta tibda l-way out, id-dressing room titfarrak. Juventus, enigma, ma nafx ħajġri, onestament. Atalanta u Como huma żewġ timijiet li huma interessanti. U ovvjament ma sax naqtaħħom barra mill-ġdid għal-raba post. Ġifieri, jiena naħseb li Napoli kien żball strateġiku kemm min-naħa ta' De Laurentiis u kemm iktar minn ta' Conte li ddeċidew li jkomplu flimkien wara s-suċċess li kellhom l-istaġun li għadda. Naħseb Conte tilef mhux biss il-kredtu ma' Napolitani l-lum il-ġurnata, hemm videos li tilgħu bħala reels fuq Facebook ta' familja minn Napoli li huma supporters akkaniti u daw daħku ħafna nies kif jikkummentaw bħalissa nsejt xkun jomhom u tgħix kemm qed joffenduh il-Conte bħalissa ġifieri qed jgħidulu biex jitlaq. U barra minn hekk tilef il-kredtu wkoll mal-Juventus meta dak kien kważi kulħadd ċert li ħarġa jmur mal-Juventus. Ġifieri iż-żball kien doppju min-naħa ta' Conte u din is-sena żgur ma jistax jgħid li ma xtrawlux players għax għamlu kampanja akwisti ta' livell għoli. Ġifieri jiena naħseb li Conte għandu bżonn jagħmel staġun wieqaf, jirrifletti fuq il-karattru tiegħu u jirrealizza li da ma jistax ikun ikbar mill-klabb fejn jikkowċja. Conte dejjem jipprova jkun ikbar mill-klabb fejn jikkowċja u mhux ta' b'xejn li wara t-tieni staġun jew idabbar rasu jew idabrulu rasu either or. Ġifieri hemm ġdida interessanti li kieku tgħidli min hu favorit ngħidlek għalija m'hemm ħadd favorit li jispiċċa raba' post għax Napoli u Juventus qed iwaqqgħu ħafna punti, għandhom problemi interni li mhux faċli issolvihom. Min-naħa l-oħra Como u Atalanta għandhom l-entużjażmu u naħseb kollox ma kollox għall-logħob li qed juru naħseb li l-iktar tim li ħaqqu jispiċċa raba' post huwa dak ta' Como. Sewa wis, mela, Reni Kassar qed jgħidilna proset Roberto qed naqbel miegħek fuq kif tkellimt fuq Juventus. Mela, fadlilna isu 12 minuta biex intemmu l-programm tal-lum u tfadal xi ftit argumenti x'inqajjem. Issa, nixtieq li niddedika 5 minuti biex nitkellmu ftit fuq dak li ġara fit-tmiem il-ġimgħa fil-futbol lokali fil-kampjonat Jowħelt Malta Premier. Għaldaqstant ħanurikom naqra riżultati Bekri Karaxej żabbar 3, Florjana jelbu l-Hibernian 4-1, Gżira United Mosta 1-0, Hamrun Spartans Marsa Xlok 2-0 riżultat finali, ta' Rainbow Sweat Naxxar Lions 2, Valletta xej Sima Wanderers 1. Il-klassifika attwali qed tara issa l-Florjana b'20, il-Ħamrun b'18, Marsa Xlok 14, Gżira Naxxar 13, Valletta Sima Wanderers 12, Birkir Kara 11, Hibernian 10, Zabar St. Patrick 5, Tarxin Rainbows 4, Mosta 1. Joseph, jiena nixtieq nitkellem ftit fuq Naxxar Lions hawnhekk li qed ikomplu jimpressjonaw, qed jaqsmu tista' tgħid ir-raba' post ma' Gżira United, Vollieri, Winston Muscat qiegħed ikompli jimpressjona mat-tim Naxxari u Vitinjo qed ikompli jaħsad bil-goals tiegħu. Le, bażikament ismani kif bażikament Winston Muscat ħapost George Magri mill-ewwel bdiet tidher ċertu entużjażmu u ħeġġa ġol players. Jiġifieri jiena onestament wara li Winston is-suċċess tagħmel magħhom l-issa l-oħra against all odds għax kien mill-kejja li kważi kienu qataw qalbhom u nexlhom jitlu mal-ewwel sitta u rebħu l-lig, jiena qed li naħseb Naxxar ħakun dak it-tim illi salva. U s'issa jidher illi żmien ta' illi s'issa l-affarijiet qed jidhru illi qed ituni raġun. Però nixtieq ngħid fuq ħaġa oħra, nitkellem fuq ħaġa oħra. U fuq il-leġenda Beltija Gilberta Ġus x'ħanejdu? Li għadu ma qalax gowl. Ekku, Li xejn b'xejn mal-Ħamrun
xej b'xejn mal-belt u l-bieraħ umilja bil-Kirkara li ta' bxejn. Ekku, Tlet timijiet li suppost kellhom ikunu mal-kampjonat. ekku, għalkemm Zabbar rebħu b'mod meritat Zabbar St. Patrick u 100%. nemmen illi jafu ikunu jitfaw naqra b'saten fir-rotin il-kontendenti għal post fit-top 6 kif qeda l-affarijiet kemm jidri li l-kalendarju Zabbari issa fadlilhom jiltaqgħu nhar fit-tmiem il-ġimgħa l-ġejja ma' Gżira United fi programm li ħajkun naqra jaħraq. U mbagħad fadlilhom ma' Mosta u Tarxin Volderi konfronti diretti fuq ir-relegazzjoni. Jiena semmur lura billi nsaqsik domanda. Taħseb li naxxara jinsistaw jimluha mal-ewwel sitta? Iva. Għalkemm s'issa forsi ma labux ma daqshekk timijiet kif taqbad tgħid li huma ta' livell għoli. Fadlilhom jilagħbu ma' bil-Kirkara nhar il-ħadd li ġej, u mbagħad jonqoshom Marsa Xlok u Hibernians Volderi tista' tgħid li konfronti diretti issa fadlilhom. Ekku, ġifieri Għalkemm però bażikament nemmen naħseb li- il-grinta hemm qiegħda ġifieri onestament jiena għandi domanda oħra mbagħad, jiena naħseb ħanejda kontra qalbi għax kulħadd jaf kemm inħobb il dan it-tim, però Jesu qed iberraq fuq il-kapital. Ma naqbilx miegħek ta' hawnhekk fil-fatt għandna qabel x'għandna Renato Vella li qed jgħidilna Josephine qiegħed hawn. Le rajt ifhimni rabħodna allura, ma l-importanti li issa jagħmlu mitza oħra biex jirbħu l-Ġobli Cup u mbagħad dik jiġifieri tibqa' ferita f'kull qalb slimiżu. Però fejn apparti ċajtem, jiena naħseb il Valletta għandhom biex jagħmluha mal-ewwel Le, jiena nemmen li jagħmlu, jiena nemmen li sitta? qara, jiena nemmen li l-ewwel sitta ikunu Furjana, Ħamrun, Belt, Marsa Xlok, Zabbar u Le, Bejħib. Zabbar qegħdin maqtu għajne. Skużani, sorry, Naxxar, u mbagħad Bejħibsu bil-Kirkara. Inti qed teskludi l-Slim Wanderers. Sorry, nsejtek Renato, skużani. Le, Slim Wanderers nemmen li jagħmluha wkoll, però jiena nemmen li darba ħibs minkejja l-umiljazzjoni kontra Furjana nemmen li jagħmluha. Għandek Jiena ma il-Naxxar nafx. il-Naxxar istra qed ma stennejx daqshekk entużjażmu u grinta, ħankun onest. Jiena le, naxxar nemmen li jagħmluha mal-ewwel sitta jiena, pjuttost naħseb illi jekk qed nikkonsidraw ġewwa lil Florjana, Hamrun Spartans u Marsa Xlok, jiena naħseb it-tliet timijiet l-oħra se jkunu Naxxar Lions, possibbli bil-Kirkara naħseb illi jagħmluha u Valletta. Jiena naħseb illi Ismani, u qed ninsew ħaġa oħra fuq li rajna l-bieraħ. Il-logħba brillanti li kellu Paul Mbong ma' Furjana, Eżatt. Għamel logħba kbira, U fit-tmiem il-ġimgħa Florjana Hamrun. Ekku, hemmhekk tħolli jiena naħseb u fl-ewwel round ġew ħamlu Spartans l-ewwel. Eżatt. Jiena nemmen illi bejn San Populli u San Gaetano tkun il-finali dis-sena. Jekk ikollna finali, ħanejdu hekk. Issa, jiena però nixtieq nistaqsi domanda. Naf li Roberto ma tantx isegwi fuq futbol lokali, ma ħanpenġilu x-xenarju u se ngħidlu għalfejn għax din hija aktar kwistjoni ta' coach illi għandi f'moħħi. Mela, nhar erba' li ġej ser ikun hemm ir-replay, mhux ir-replay, il-logħba tal-FA Trophy bejn Hibernians u Gżira United. Issa, min jgħaddi din il-logħba jilgħab kontra Mosta u jekk dawn jgħaddu mal-Mosta wkoll, ir-rebbieħ ta' din l-logħba jgħaddi mal-Mosta, imissu potenzjali semifinali mażur jew Naxxar. Imma, u hemm imma kbira hawnhekk. Roberto, nhar is-Sibt Hibernians għandhom logħba nazzarda ngħid delikatissima kontra ir-rivali Valletta u Gżira United irridu jilagħbu kontra Zabbar St. Patrick illi kemm ilu Gilbert Aġus fit-tim Zabbari għadhom ma tilfux logħba. U rridu nqisu frasna li ħibsu Gżira għadhom qed ifittxu post mal-ewwel sitta. Issa Robert, nixtieq tpoġġi
lilek innifsek fiż-żarbuf ta' Darren Abdillah, il-coach ta' Gżira, u Branko Nisevic, il-coach ta' Hibernians. Kieku inti kont qed tmexxi l-wed minn daż-żewġ timijiet. Ovvjament fil-każ ta' Hibs trid iżżomm f'rasek illi qegħdin mingħajr Jurgen de Gabriele u Bjorn Christensen imweġġajn ukoll. Taf illi hemm potenzjal ta' finali, ma nidu potenzjal issa. Kif tinżel l-erba'? Tinżel b'laqwa 11? Jew serraħ għal lobit kruċjali li għandek fil-lig? Jiena kieku għal dawn iż-żewġ timijiet kieku ovvjament nifuka aktar fuq trofi. Għalfej, għax kif qed inti hemm potenzjal ta' final u potenzjal ta' final tfisser potenzjal ta' post fl-Ewropa. Ġifieri, jien ma naħsibx li dawn iż-żewġ timijiet anke jekk imorru tajjeb fil-kampjonat ħajrnexxielhom jiksbu post fl-Ewropa bil-kampjonat. Ġifieri l-unika tama li għandhom u dawn huma żewġ timijiet ambizzjużi huwa billi jirbħu l-FA Trophy. Ġifieri, allura jien kieku nifoka fuq l-FA Trophy, ħalli ovvjament inżomm it-tamit tiegħi li nista' nikseb post fl-Ewropa u ovvjament dak ifisser introjtu finanzjarju importanti għall-klabb. Huwa riskju, però ovvjament kull logħba fiha riskju tagħha, kull deċiżjoni li tieħu fiha riskju tagħha, però naħseb f'dak is-sitwazzjoni naħseb kieku nifoka aktar fuq l-FA Trophy. Tweġiba interessanti ħafna. Mela biex nagħlqu il-programm għandi domanda li ħan nitlob hawn minn għand kulħadd fuqha. Mela f'nofs il-ġimgħa nagħlbu Champions League. U jekk neskludu l-Newcastle United li diġà ma moħħhom mistrieħ mill-kwalifikazzjoni fil-Champions League. United. Newcastle United. Newcastle United, mhux Newcastle United, fimtek skużani. Newcastle United illi diġà ma moħħhom mistrieħ mill-kwalifikazzjoni wara s-sitta li taw il-Karabag. Fl-Europa League għandna il-Nottingham Forest li diġà ma tista' tgħid lesti rebħu 3-0 kontra il-Fenerbahce f'Istanbul, il-Bologna rebħet mal-Brann u fil-Conference League Crystal Palace u Fiorentina jidher li għandhom vantaġġ komdu kontra l-avversari tagħhom. Allura nistgħu nqisu Fiorentina żgur li għaddew għax Fiorentina rebħu 3-0 mal Jagiellonia, Crystal Palace jidher li rebħu 1-0. Ikun fadal 3 timijiet. Inter li trid tirkupra żvantaġġ ta' 3-1 kontra Bodo f'San Siro, Juventus li trid tirkupra żvantaġġ ta' 4-2 jew 5-2 kontra Galatasaray f'Turin u Atalanta li jridu jirkupraw żvantaġġ ta' 2-0 kontra Borussia Dortmund. Temnu fir-remuntada Taljana u jekk iva, kemm il-tim minn daw it-tlieta taħsbu li se jagħmluha? Joseph. Jiena ngħidlek Juventus diffiċ bir-rispett kollha però diffiċli immens bażikament jaqgħu gol jiskoljaw erba' ma nemminx Juventus. Mbagħad Napoli mhux Napoli. Juve, Atalanta u Inter. Skużani, Atalanta fakkarni minnu paċen zomba, kemm ġew l-ewwel? Atalanta irdu jiltaqgħu mal-Borussia Dortmund ġo Bergamo, fl-ewwel leg il-Ġermaniżi rebħu 2-0. Naħseb Borussia Dortmund huma fedda livellu li iktar minn Atalanta, ġifieri nemmen illi ma jirnex Atalanta u Juventus spiċċaw eliminati, però mbagħad għandi feelings fortunatament li l-Inter jirnexxa tikkwalifika. Roberto. Juventus impossibbli. Inter jikkwalifikaw, Atalanta 50-50. Mela, jiena pjuttost ngħid li Juventus jista' jkun li jirbħu imma Però imma jekk biex jgħaddu Juventus idu jirbħu 4-0 ta'? Eżatt. U l-Galatasaray ma diġ dak it-tim militar, meta Galatasaray għandha tim b'saħħtu ħafna. Jiġifieri Jiena fil-fatt li kont ngħid huwa Juventus jirbħu imma ma jgħaddux. Atalanta naħseb diffiċli ħanajtek.
meta tqis il-kwalità ta' Borussia Dortmund u Inter ifhimni Inter sejrin f'moraloli għall-logħba tagħna. Nemmen li issa kifu bil-vantaġġ li hemm għandu jinżel bl-aħjar 11 kieku tkellimna b'distak naqra inqas kont nirrad nitkellem mod ieħor. Nemmen fir-remuntata jiena ma nafx. Ħanejdu 40-60 l-Inter Għana jgħidlek, Għax jien il-Bayern mhux inżammaġa. onestament nixtieq li jgħaddu l-Inter. Jiena. Enti għax Ħalli forsi kolom iktar lob. eżatt, inti għax forsi jaqbillek jiena ngħidu 40-60 għal fatt li daw il-Bodo nimmaġina li ħajnżlu biex jiddefendu. Issa Antonello, l-Inter għandkom ħaġa, mela għada ħatilabu mal-Bodo. U mbagħad għandkom mal-Ġenwa, mbagħad għandkom Koppa Talja mal-Kom, u mbagħad kontrina. Mal-Como jserraħ. Naħseb jien. Però Ma naħseb naħsibx, li eh? għada jinżel full team. Jiġifieri. Jiena ngħidlek full team jilagħbu kollha. Eżatt. Ngħidlek preżentament, Mal-Como nemmen li jserraħ. ifhimni, fil-verità, jekk ovvjament l-Inter jelbħu mal-Ġenwa l-ħadd u anke l-Milan jelbħu mal-Cremonese, u mbagħad ma tantx tagħmlu differenza kitlef id-djer biex meta jkunu 7 punti vantaġġu. Ma jekk jirbaħ id-derbi mbagħad jiġi bi 13, imma dika nitkredika għal iżjed il-qudiem. Però biex nagħlaq id-dibattitu Inter jirbħu bħal Juventus ngħid, Inter jirbħu mal-Bodo b'xi mod jirnexxielhom joħorġu minn San Siro bil-kwalifikazzjoni. Mela, grazzi lil Roberto u lil Joseph tad-diskussjoni interessanti illi kellna llum. Grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna, il-Catalania Bet, Paper Avenue, The Barber u Sasfuso għal l-appoġġ li jagħtu lill-paġna tagħna, inħeġġukom biex tużaw ukoll is-servizzi tagħhom għax indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tikber u tiffjorixxi dan il-programm sa nofsi oħra wkoll. Sibuh disponibbli fuq il-YouTube channel tagħkom biex tkunu tistgħu ukoll tidħlu tintervjenu u segwu l-programm minn hemmhekk bil-kumdità kollha tagħkom. Din il-ġimgħa żgur li jirritorna id-bassir ser u l-ġimgħa d-dieħla mbagħad ser ikollna diversi shows għaddejjin. Dan għaliex issa fl-aħħar nistgħu ngħidu wasal biex jibda il-kampjonat dinji tal-Formula 1. Dan ifisser li l-ġimgħa d-dieħla il-programm Botta u Risposta se jkun iddedikat lill-kampjonat dinji tal-Formula 1, voldiri prattikament jidħol id-dipartiment tal-Formula 1 għal dan il-programm ikonna l-Endru, jekk ma jinqala xejn jidħol ukoll Pier Mana, Pier Vella, l-ġurnalista akkreditat mill-FIA, niddiskutu għal-previżjonijiet tagħna fuq l-istaġun il-ġdid tal-Formula 1, jirritorna ukoll il-programm Formula Predictor ma' Wayne McCallef imissa dettalji intuhomkom iżjed tard. Joseph naflu wkoll qed jaħdem fuq programm ġdid mis-sensila kollezzjonisti. Ma għalissa ma nisvelaw xejn, però nħeġġukom kull min għandu xi kollezzjoni javviċina lili jew lil Joseph jew xi ħadd mit-tim. Kollezzjoni sportiva, Kollezzjoni futbol, sportiva, Formula 1, moturi, basketball. Eżatt, importanti għaliex nemmen li għaw kollezzjonisti, infatti inħeġġiġkom biex fuq il-YouTube channel taraw l-ewwel programm li Joseph kien għamel ma' Anġlu Bonavija. Maġlu Bonavija, dilettanta Valentina Rossi. Mill-bqija, ovvjament, f'nofs il-ġimgħa jkollna il-programmi d-bassi u mbagħad ukoll sejrin ukoll nkomplu nintroduċukom mat-timijiet tal-Formula 1 ta' kuljum bil-post bl-iskeda. Antonello, Tat-timijiet. Iva Roberto? flok wieħed jgħod bħala collection. Joseph. Fimni jekk għandu xi potenzjal dal-flok, kien ta' xi plejer jew iffirmat għaliex le. Firmat minn Roberto Baggio. Tajjeb, mela. Le, dana għadu nitkellmu sabiħu. Roberto. U hawnhekk permetti li ngħidlek proset għax dan huwa achievement, Joseph. Mela nistgħu ħanikxfu naqas sigriet fil-ġimgħat li ġejjin immorru d-dar ta' Roberto u niffirmaw dal-flok. U niffirmjaw dal-flok. 100%, anzi, 100%, anzi, that is an order. Niġib il-flok tal-Mila ma jimpurtax, tu. X'inhu? Niġib il-flok tal-Mila ma jimpurtax, Bertu.
Ejja biex trid jiena rispetta l-kulħadd. Le, ma fuq Però- dal-flok irridu nitkellmu fuq Dirk Joseph. Le, vera, le, interessanti immens. biex nirranġaw. U proset lil Roberto li rnaxxilu jġib dan il-flok iffirmat naf li hemm storja fuq madwaru ejja nħallu mal-kollezzjonisti imma. Ekku. Aħna lejla nagħlqu hawnhekk b'din l-aħbar tajba ħafna għax jiena vera sinċerament qed nieħu ħafna pjaċir li qed nisma' bih bija din l-istorja konna f'xi ħaġa ma qed nisvelalkom xejn ħalli mbagħad ikun Roberto stess li jgħidilna sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis bil-programm Tbassir jien Antonello Bela ma tfadali xejn ngħidilkom li fil-lejl it-tajjeb ħudu ħsieb u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.